Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici qal l-eżamijiet tal-O u l-A-levels mistennija jsiru kif skedati mill-ġimgħa li ġej. Qal li l-istudenti li qegħdin iħossuhom morda qed jintalbu jieqfu d-dar u ma jmorrux jagħmlu l-eżami. Fis-stqarrija l-kumpanija Steward Healthcare li tmexxi 3 isptarijiet f'Malta ħabbret li mit-tnax ta' Marzu ma jistgħux jidħlu persuni fl-inpatient wards u fid-Day Hospital fl-Isptar Karin Grech u fir-Residenza Sant Anna u fis-sala tal-anzjani fl-Isptar Ġenerali Qalet l-appuntamenti fl-Isptar Karin Grech se jiġu skedati mill-ġdid, filwaqt li każijiet urġenti se jiġu deċiżi skont il-każ. L-imxija tal-Coronavirus waslet ukoll il-Kamra tal-Avukati biex biqbil mal-ġudikatura toħroġ direttivi li permezz tagħhom tnaqqas l-influss ta' nies fil-bini tal-qorti. L-Avukati ntalbu jinfurmaw lill-klijenti tagħhom sabiex ma jattendux għas-seduti għal kawżi ċivili. Dwar il-kawżi kriminali li jiġbdu lejn il-qorti numru sostanzjali ta' nies, qed isiru taħdidiet kontinwi inkluż ma' rappreżentanti tal-ġudikatura u mal-awtoritajiet kompetenti biex kemm jista' jkun dawn is-seduti jiġu differiti. Il-Kamra tal-Avukati ħeġġet lill-Avukati kollha sabiex isegwu d-direttivi maħruġa mid-Dipartiment tas-Saħħa minn żmien għal żmien. Hija appellat ukoll lill-Avukati li ma jkunux f'pożizzjoni li jattendu l-qorti minħabba l-kwarantina sfurzata biex jitolbu differiment permezz ta' rikors u jinfurmaw lill-avukat tal-kontraparti bl-istess talba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.